Gesù. Gloria lil-Missier u lil-Diven u lill-Ispiritu Santu. Kull ma kellek kollok tajtni lilek stess l-Ewkaristija. Kollni lilek bil-qalb nofri ħajti stess u kull ma fiha. Bismillah li jekk ismew dik il-qaddas ismek sal ngħadek ikun li tridin fis-sema.
ليلك نار بتشيخ وبركة كل طول والصحية Gloria nel mistero, nell'eterno, nel Spirito Santo. Lubienia Abraham, Łachników ekstajernie, Słowo, Słowo, Chaba, Wyszli Stacha, Wyrostie. Messena, lieve besmeuwing, het alles is met, dit is alternate. Je komt met hem, het is zelf. Bombera del flotta, Gioftia, Gesù. Gloria nel mistero, nel divino, nel Spirito Santo. Kull ma kellek kollok tajtni lilek stess l-Ewkaristija. Kollni lilek bil-qalb nofri tajti stess u kull ma fiha. Missirna li jinti tismew dik il-qaddas ismek intisal tnatek, ikun li triden fis-sema.
is-sagrament tal-ħaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbok li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-Satan malla l-missier li jista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu Alla, għal dejjem ta' dejjem.
speċjali. Imma anke dawn it-tlettim li għamilna fil-parroċċa tagħna, volonturi, hekk huwa mument importanti fil-ħajja tal-fidi tagħna fejn nkomplu niċċelebraw il-fidi tagħna. Il-fidi tagħna fi Kristu il-xost. Ġesu li qam il-mewt, Ġesu li qam rebbieħ fuq il-mewt u l-lub. Ġesu li lilna jagħtina t-tama sabiex ngħixu l-ħajja tagħna minkejja dak kollu li niltaqgħu miegħu. Sabiex ma naqtgħux qalbna. Alla huwa magħna, l-Emanuel, Alla illi jħobbna. Walhekk ningrazzjaw lil dawk kollha li taw is-sem tagħhom anke llejla permezz din il-proċessjoni. Ningrazzjaw lil dawk kollha li attendew matul dawn it-tliet tal-volonturi. Jalla din l-esperjenza ta' fidi ngħixuha fil-familji tagħna kull fejn immorru, ngħixuha matul is-sena kollha. Kristu l-xost, il-ferħ tiegħu irid jimlilna qalbna biex aħna nista' ngħixu dik il-fidi fil-familji tagħna u kull fejn immorru. Ejjew ngħixu l-ferħ tal-Evanġelju ħalli ir-reliġjon, il-fidi għalina tkun mument sabiħ li jferħilna qalbna, li jferħilna l-ħajja tagħna. Il-fidi, ir-reliġjon hija ħelsien minn dak kollu li jaħkisna fid-dlamijiet tal-ħajja. Ġesu qam il-mewt biex lilna jagħtina ħajja ġdida, biex lilna jagħtina il-ħelsien. U allura aħna du ngħixu dan il-ħelsien tal-ferħ tal-bniedem meħlusin minn kull jasar ta' dnub, minn kull jasar ta' vizzi ħżina, minn kull jasar illi jaħkisna fin-niket tal-qalb, fl-uġieħ, illi insofru meta aħna ngħaddu mid-dnub, meta aħna ngħaddu mill-esperjenzi jibsi fil-ħajja tagħna. Ejjew ngħixu dan il-ferħ tal-Evanġelju, ejjew ngħixu din l-esperjenza sabiħa mal-Knisja kollha, Kristu l-xost huwa t-tama tagħna, huwa t-tama tal-ħajja kollha tagħna. Imberek nisema għal-Kristi, imberek Ġesu Kristi veru Alla veru bnini, imberek nisema Ġesu. Imberek Ġesu fis-Santismu Sakramental, imberek l-Spiritu Santu Parakletu, imberek Piro Manna Maria Santissima, imberek Alemazza Immacolata Concezione tagħha, imberek it-Noblo nistab fis-sema, imberek Santa Maria Vergine Uomo, imberek San Giuseppe għal-skastismu tagħha, imberek Alla fl-ġurnati sin kollha.